Aktar minn 20,000 ruħ mistennija jieħdu sehem f'attività jew oħra fil-Ġimgħa Ewropea tal-Isport. Ġimgħa li nfetħet uffiċjalment is-Sibt filgħodu f'Biżebbuġa bil-kollaborazzjoni ta' 3 klabs tal-lokal tal-water polo li Burdjar u r-Regatta. F'konferenzi tal-aħbarijiet fuq il-pitch tal-water polo ta' Biżebbuġa, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima ħeġġeġ lil kulħadd sabiex matul din il-ġimgħa kulħadd jieħu sehem fid-diversi attivitajiet. Dan hekk kif huwa ta' importanza kbira li kulħadd jipprattika xi forma ta' attività fiżika. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar spjega li l-Ġimgħa Ewropea tal-Isport se tiffoka fuq 3 temi: il-komunità, il-post tax-xogħol u l-edukazzjoni. Dan b'ġimgħa mimlija attivitajiet li jmissu dawn it-temi fosthom il-European School Sport Day nhar il-ġimgħa filgħodu li se ssir fl-iskejjel kollha. Stidnu wkoll lil kulħadd tal-ewwel edizzjoni tal-Be Active Night li se ssir nhar is-Sibt 29 ta' Settembru filgħaxija fil-kumpless sportiv ta' Ħall-Kirkop fejn bosta qdiet sportivi se jesibixxu l-isport tagħhom. Aktar informazzjoni dwar l-attivitajiet tista' tinsab fuq is-sit www.sportmalta.org.mt jew il-paġna ta' Facebook facebook.com/maltabeactive.